Il-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa m'għandix idea li s-servizz tal-Continuous Glucose Monitors reġa' ġie estiż fl-aħħar xhur biex jilħaq aktar pazjenti. Fil-fatt, id-deputata nazzjonalista Claudette Buttigieg staqsiet fil-Parlament dwar meta se jibdew jingħataw il-Continuous Glucose Monitors lil pazjenti bid-dijabete ta' tip wieħed għal min għandu aktar minn 25 sena. Li ma tafx il-kelliema tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa huwa li dawn il-monitors mingħajr ħlas ilhom jingħataw lil persuni bid-dijabete ta' tip wieħed sal-età ta' 35 sena minn Settembru li għadda. Fil-fatt, aktar minn xahar ilu dan il-programm ġie estiż għal persuni kollha ta' taħt is-36 sena wara li kien beda bħala proġett pilota sentejn ilu fost it-tfal. Dan iċċaraħ id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern fil-programm Temi fuq One Radio. Illum għandi mistoqsija parlamentari, pereżempju jien, mill-Onorevoli Buttigieg, illi tistaqsini meta il-Gvern biħsiebu jibda jagħti daw il-monitors għal persuni ta' il-fuq minn 25 sena. Ilna li bdejnihom minn Settembru li għadda. Ġifieri dana il-kellim tal-Oppożizzjoni fuq id-diabete, x-Oppożizzjoni għandu tliet kellima fuq is-saħħa. Jiena żimma jkollhom iżda ħjar ma dejqunix. Imma almenu il-kellim għandu jkun jaf illi daħħalna l-glucose monitors xahar ilu. Kull sena jiġu reġistrati medja ta' 110 każi ġodda ta' dijabete ta' tip wieħed. Meta ma tkunx ikkontrollata sew, din il-kundizzjoni tista' twassal għal komplikazzjonijiet ulterjuri fis-saħħa tal-persuna. U għalhekk it-teknoloġija avvanzata tal-Continuous Glucose Monitoring tevita li jiġri dan kif il-magni li qed jingħataw bla ħlas lil pazjenti eliġibbli jagħtu stampa preċiża tal-livell ta' zokkor fid-demm f'kull ħin permezz ta' app fuq il-mobile tal-pazjent jew tal-ġenitur. Il-pjan tal-Gvern huwa li l-eliġibilità għal dawn il-magni bl-aħlas tiġi estiża b'mod gradwali għal etajiet akbar biex dan is-servizz ikun offrut għal kull min ibati bid-dijabete ta' tip wieħed fil-pajjiż.